Tajjeb l-ewwel net bonġu lil kulħadd u nittama li intom il-kull tinsabu tajbin. Hekk illum li se nkunu qegħdin nagħmlu ħankomplu daqsxejn is-suġġett tagħna tas-science. Billi se nkomplu ftit dan it-topic li naf li ħafna minnkom kienu entużjasti li nagħmluh din is-sena l-iskola li jismu Forensic Science. Forsi l-ħasra hija li dan is-suġġett maħniex se nkunu qegħdin nagħmluh flimkien fil-klassi għalija huwa suġġett li niddiskutu ħafna fih issa tinnutaw daqsxejn għaliex. Imma m'hemmx tagħmel din hija s-sitwazzjoni li għandna issa, forsi wieħed jekk irid jista' fil-live calls li forsi sejrin nagħmlu l quddiem illi wieħed jista' jiddiskutih dan is-suġġett jekk wieħed ikollu trabil fuq jew xi mistoqsija, wieħed jista' jistaqsi bil-qalb kollha. Imma qabel ma nibdew dan is-suġġett nixtieq naqsam magħkom xi ftit affarijiet. L-ewwel nett, sissa aħna fejn jidħol is-science tkellimna f'diversi anke wkoll topics marbutin ma' climate change permezz ta' online lessons. Jiġifieri minn minnkom ġara ftit xi wħud mill-lezzjonijiet tajjeb illi iżomm f'moħħu li jara l-lezzjonijiet kollha kien hemm xi assignment anke wkoll marbut ma' dak it-topic partikolari u tajjeb li wieħed jagħlaq ftit dak is-suġġett isu qabel ma jkompli dan is-suġġett. Fejn jidħol noti u kollox se nkunu qegħdin ngħaddu lilkom noti marbutin ma' climate change marbutin ma' dan is-suġġett skont anke wkoll kif wieħed jimxi mal-grupp tiegħu, mat-teacher tiegħu. L-ewwel nett, dan is-suġġett ta' forensic science. Wara li għaraqna climate change u ħanħarsu ftit lejn dan is-suġġett huwa kemm xejn vast għal raġuni li minn fejn se nġibu l-informazzjoni. X'jiġifieri, forsi s'issa fis-suġġetti li għamilna b'xi mod jew ieħor kont dejjem ngħidilkom ara dan huwa suġġett marbut ma' physics, dan huwa suġġett marbut ma' biology jew inkella ma' chemistry, u forsi wieħed ikompli jara ftit sciences differenti. Imma fejn jidħol forensic science? Fejn jidħol forensic science għandna ftit sitwazzjoni iktar ikkumplikata għaliex kif sejrin naraw illum. Forensic science jaf il-background tiegħu f'ħafna suġġetti li huma fix-xjenza. U anke mhux biss fix-xjenza, imma anke wkoll f'affarijiet oħrajn. Mela ejjew nitilqu daqsxejn flimkien. Forsi l-ewwel mistoqsija li sejjer nistaqsija, but what is forensic science? Dan is-suġġett illi tant forsi jolqotna. Hekk fil-verità dan x'inhu? Forsi hawn ħafna xi nisimgħu l-kelma forensic science jiġi f'moħħhom jew xi film li jkunu raw ta' detectives, jew inkella xi crime scene investigations jew CSI, jew ħafna drabi juru interess forsi fis-stejjer jew f'ħaġa jew f'oħra. Fil-verità, forensic science huwa meta aħna sejrin nużaw proċessi xjentifiċi, metodi ta' xjenza biex bekk inkunu nistgħu insolvu crimes. Mela ġrat xi tip ta' sitwazzjoni jista' jkun jew qtil, jista' jkun jew serq, jista' jkun hacking, jista' jkun ħaġa jew oħra, għaliex issa ħanaraw kemm huwa fil-verità vast din il-biċċa xogħol. Li jiġri huwa illi nużaw daqsxejn metodi ta' xjenza, nużaw pjuttost ix-xjenza stess biex anke dan permezz ta' dawn il-proċessi ta' dawn il-metodi nippruvaw insolvu xi każ li jkun ġara. Mela jiena hemm qtil ma nafx x'ġara, hemm serq, m'għandix idea, u allura nuża l-moħħ xjentifiku tiegħi, nuża in-knowledge tax-xjenza li jista' jkolli li nista' nakkwista biex jagħtini iktar dawl u ngħid jista' jkun iġra din il-biċċa xogħol jew inkella kien hawn dawn il-persuni involuti. U allura x-xjenza se tkun qed tgħinna ħafna. Hekk daqsxejn ftit background history ta' dan it-tip ta' metodu ta' forensic science. L-ewwel nett f'Malta għandna forensics, forsi mhuwiex daqshekk qawwi jew inkella mhuwiex daqshekk vast, infatti nużaw ħafna nkajnuna barra minn Malta biex jgħinuna fil-forensics, imma l-ewwel forensic scientist għaliex għandna nies f'Malta stess illi huma forensic scientist. L-ewwel persuna li ġiet appuntata bħala forensic scientist huwa dan ix-xjentist tabib Dr. Anthony Abela Medici.
Dan huwa tabib popolari ħafna, forsi ġili anke wkoll smajtu fuq it-television jew forsi f'xi intervista. Huwa xjentist li għadu ħaj, għadu jaħdem, tajjeb u jagħti kontribut kbir fejn jidħol ċertu crime scenes biex wieħed jgħin lilu nnifsu kif se jsib metodi ħalli issalva dak il-każ partikolari. U forsi jekk tgħidu u iva Malta forsi m'għandniex daqshekk każi. Tajjeb tkunu tafu illi kull każ li b'xi mod jew ieħor jiġi rrappurtat lill-pulizija, din għandha tkun issir taħt investigazzjoni. Jiġifieri l-pulizija jibdew jużaw il-kelma jinvestigaw to investigate dak il-każ, jaraw biex iġibu l-informazzjoni kollha li hu possibbli minn xi ħaġa żgħira li forsi dak li jkun lanqas biss jagħti każa għal xhieda tassew kbira. Jiġbor l-evidenzi biex bekk ikun jista' jistudja aħjar il-każ u jasal anke wkoll għal xi tip ta' konklużjoni fejn jidħol il-każ. F'Malta kellna numru ta' każi forsi wara qegħdin taraw xi każi illi ġraw f'dawn l-aħħar snin uħud minnhom huma każi li huma popolari, insemmi l-każ pereżempju tal-qtil ta' Defni Caruana Galizia li huwa każ li għadu għaddej sal-lum il-ġurnata ġifieri x-xjenza minkejja l-informazzjoni kollha li għandha, il-każ għadu jiġi studjat. Għandna qtil ta' wieħed mill-immigranti ġewwa Ħalfar li l-każ għadu qed jiġi anke żviluppat fil-qorti minħabba li hemm persuni li qed jittellaw evidenzi oħrajn hekk ta' dan il-persuna li forsi qatel lil dan l-immigrant u anke wkoll każi differenti ta' qtil jew persuna li dawn instabu mejta il b'xi mod jew ieħor din ix-xjenza qed tipprova ssib metodi kif tipprova ssolvihom. Tasal għal min kien il-moħħ ta' wara dan il-qtil, min għamel dan il-qtil, forsi għaliex sar dak il-qtil, hija mistoqsijiet ma jispiċċaw qatt jibqgħu għaddejjin u x'veru. Dawn forsi huma każi kbar li ġraw f'dawn l-aħħar snin minn minnkom isegwu l-aħbarijiet, żgur li b'xi mod jew ieħor dawn huma aħbarijiet li semmihom jew semagħhom. Imma fil-verità l-pulizija ma toqgħodx tinvestiga biss qtil, imma għandha numru ta' każi differenti. Hawnhekk għandek that forensic science is a kind of science that blends biology, chemistry and physics to look at evidence, solve crimes and settle legal issues. Mela ma nistax ngħidura okay, forensic science huwa chemistry, jew biology, jew forensic science huwa physics. Mentri le fil-verità huwa taħlita ta' dawn it-tlieta u anke iktar issa ħadd innotaw numru ta' xjenzi flimkien illi jingħaqdu biex bekk ikunu jistgħu isolvu każi ta' kriminali jew kellha każi legali. U allura forensic scientists dawn il-persuni use evidence like fingerprints, ħanitkellmu ftit dwarhom illum, blood, hair, bullets, DNA to show the truth about what happened in a situation. Mela bħal donnu jiġbru l-informazzjoni li jistgħu dem jekk ikun hemm xar jekk isibu, fingerprints jekk ikunu ħallew, xi DNA, kwalinkwe tip ta' verità li din sejra tgħinna lilna biex insiru nafu anke riżultat ta' insolvu. Insiru nafu riżultat ta' xi tip ta' att kriminali. Tgħidu imma forensic science hija branch waħda biss, fil-verità dawn ta' hawnhekk huma uħud minnhom li ħankunu qegħdin insemmuhom ftit hekk għan-knowledge tagħna. U għandek while some forensic tests can be completed in as little as an hour, infatti ġili jkun hemm każi illi jingħalqu wara ftit tas-sigħat anke wkoll ftit tal-ġranet għaliex għax l-evidenza tkun ċara, forsi l-persuni jinqabdu malajr u allura jittellaw il-qorti f'temp ta' ftit sigħat u l-każ jiġi solvut. Imma ġili jkun hemm oħrajn li jieħdu x-xhur, ġili anke snin, u sfortunatament ġili jkun hemm każi fejn dawn ma jissolvux għaliex l-evidenza tkun veru diffiċli biex tinġabar u allura minħabba fekk ma tkunx daqshekk faċli tasal għal konklużjoni fuq dak il-każ.
Imma fejn jidħol tip ta' speċjalisti f'dan il-każ ma jkollokx wieħed ma jissejjaħx biss forensic scientist, imma hemm dawn inklużi kollha. Ħansemmihom ftit u mbagħad ngħid sentenza xi jfissru. Għaliex inti każ jista' jkun li jintalbu daw it-tip ta' persuni li jgħinu. Għandek forensic pathology tissejjaħ, forensic toxicology, forensic anthropology, forensic chemistry, DNA analysis, forensic entomology u computational forensics u oħrajn. Tajt il-laħwa daw kemm huma titli tqal. Daw hemm għalfejn nitalmuhom le daw biex jagħtuna ftit background tal din l-informazzjoni li serin hekk naraw flimkien f'dan is-suġġett. Allura, ħanduru daqsxejn lilhom hekk x'inhuma dawn it-tip ta' forensic scientists, daw kollha li semmejna x'inhuma fil-verità. U ħansemmi xi wħud minnhom. Mela inti jista' jkun ikollok persuna illi dan jissejjaħ forensic jistudja kienu forensic pathology. X'inhu l-iskop ta' dan il-persuna? Dan il-persuna li jagħmel huwa illi jipprova jsib ir-raġuni għaliex mietet persuna. Mela ejjew nġibu każ f'moħħna ta' persuna li din tinstab mejta. Mela x'jagħmlu dawn il-forensic scientist? Jużaw dan it-tip ta' studju, jużaw dawn it-tip ta' persuni illi dawn jgħinuhom biex isibu ir-raġuni għal xiex mietet dik il-persuna. Jistudjaw il-katavru, il-korp tal-persuna u jgħidu wara dan miet pereżempju minħabba xi tip ta' virus ejja nsemmuh li qegħdin anke wkoll fiha l-biċċa. Jew inkella daw it-tip ta' persuni jgħidu isma' mill-istudju li saret din il-persuna kienet bagħti minn din il-kundizzjoni u mietet minħabba fiha. Jew inkella x'waqgħet u ġrala hekk. Mela inti għandek daw it-tip ta' xjentisti li qegħdin jagħtuna d-dawl fejn jidħol the cause of death. Imma mbagħad mhux bil-fors jista' jkun crime scenes jista' jkunu pereżempju mewt ta' persuna. Jien jista' jkun investigazzjonijiet fejn jidħol pereżempju alkohol jew inkella droga. Meta jkollok daw it-tip ta' chemicals li qegħdin fin-nofs, jissejħu dawk il-persuni li jistudjaw forensic toxicology, illi dawn jinvestigaw forsi xi mewt imma marbuta sa mhux ma' mewt kwalinkwa, forsi xi mewt marbuta ma' poisoning jew inkella the use of drugs. Mela daw jindunaw daw il-persuni jisma' din il-persuna ġiet ivvalenata u jistudjaw il-chemistry tad-dem tagħha ta' dak li hemm ġol ġisem biex bekk ikunu jistgħu jsibu il għaliex mietet, forsi tiġi tvalenata b'dan it-tip ta' chemical pereżempju. F'każ li jinstabu xi tip ta' remains ta' persuna, anke wkoll remains li huma antiki, qed isir skavar x'imkien u nstabu oqbra, instabu għadam. Jissejħu dawk li jissejħu forensic anthropology. Daw it-tip ta' persuni x'jagħmlu? Dawn jużaw l-arkeoloġija biex issolvu każi kriminali. Jistudjaw l-għadam, jistudjaw forsi anke wkoll biċċiet tal-ġisem biex bekk joħorġu ftit idejat marbutin hekk ma' dan is-suġġett. Għandek imbagħad dak li jgħidulhom forensic chemistry, illi daw fil-verità l-biċċa xogħol tagħhom hija illi jaraw ftit forsi jkun hemm persuna illi jkun hemm marbuta ma' tip ta' chemistry jew tip ta' chemicals. U x'jiġri? Daw il-persuna jippruvaw jidentifikaw, jindunaw x'inhuma daw il-chemicals li forsi jintużaw li mhux bil-fors waslu għal qtil ta' persuna. Forsi daħlu f'post, kien hemm ammont ta' chemicals, kien hemm ċertu rwejjaħ u dawn jistudjaw daw l-affarijiet. Għandek ukoll xi interessanti din, hemm dak li jgħidulhom forensic entomology. Dawn huma meta inti jkollok xi tip ta' każi fejn jidħlu wkoll annimali oħrajn. Mela inti għandek persuna illi din forsi mardet minħabba li ngidmet minn xi tip ta' insett. Mela mhux kwalinkwa tip ta' scientist jista' jagħtina r-riżultat dwarha, imma għandek daw it-tip ta' persuni li jistudjaw insetti partikolari jew living things oħrajn, organisms oħrajn,
li jagħtuna iktar dawl ta' x'seta ġara. Imma se tinnutaw, s'issa semmejna biss biology, chemistry u physics. Imma forsi meta tkellimna fuq dawk il-persuni li jsibu Adam, hemmhekk jidħol anke wkoll il-history. Forensic science li qed jikber ħafna llum il-ġurnata u dan jissejjaħ computational forensics illi jużaw computers biex ikunu jistgħu jsolvu l-każi. Ejjew ngħidu meta inti jkollok użu ta' mobiles f'każ pereżempju ta' każ kriminali, użu ta' laptops, użu ta' internet, illi daw it-tip ta' xjentisti kapaċi jitrakkjaw, jistudjaw anke wkoll devices permezz ta' computers sofistikati permezz tal-istudju tagħhom biex jgħinhom iktar fejn jidħol anke jsolvu dan il-każ. Infatti, uħud minn daw il-każi li anke wkoll qed jiġru f'Malta għandna ħafna persuni illi qegħdin jistudjaw din il-biċċa xogħol. U interessanti ħafna li anke għandna hekk studenti mill-iskola tagħna illi qegħdin jaħdmu f'din il-field ta' forensic science. Naf li hemm xi studenti li da jinteresshom forsi l-qudiem ukoll ikunu huma wkoll jingħaqdu ma' din it-tip ta' għajnuna fejn jidħol ix-xjenza. U ħanagħmlu din il-biċċa xogħol. Se nippreżentalkom każ u dan il-każ se nippruvaw ftit hekk innaraw jekk insolvuhx tajjeb jew inkella x'nistgħu nieħdu minnu biex inkunu nistgħu naraw daqsxejn dan kif qed jiġi solvut. Li se nagħmlu ħanagħmlu hekk. Se taraw ftit case study illi ser ikun miktub. Prattikament, u mbagħad li ħanagħmlu ħanħallu ftit tal-ħin. Ħataqraw daqsxejn dan il-każ, imbagħad intom sejrin tippruvaw iżommu f'moħħkom x'evidenzi ser jinġabru minn dan il-każ biex nippruvaw insolvuh xi ftit. Ħanħalli daqsxejn f'idejkom taraw dan il-każ flimkien. Tajjeb jew għal daqsxejn dak il-każ anke wkoll forsi kien hawn xi wħud minnkom illi bdew jaraw daqsxejn isma' kif se nkunu nsolvuh, x'nistgħu nagħmlu. Żgur li kellkom f'moħħkom din il-biċċa xogħol that we try to collect evidences. X'jagħmlu l-ewwel nett daw l-investigaturi, daw il-forensic scientists? L-ewwel ħaġa li jagħmlu hija illi dawn b'xi mod jew ieħor jaraw ftit kif kapaċi sejrin jiġbru huma dawk ilhom evidenzi ġifieri għajnuniet li sejrin jgħinuna insolvu l-każ tagħna. Mela l-għajnuniet li jista' jkun ikollna għandna minn footprints pereżempju li inti tħallt ġo post u jew ngħidu l-ħalliel jew inkella l-qattil jew min għamel il-każ ikollu passi mal-art li nistgħu nieħduhom, pereżempju x'tip ta' żarbun jilbes, kemm hu kbir iż-żarbun li jilbes, forsi jekk hux raġel jew mara differenza fiż-żarbun. Li dik hija għajnuna kbira. Għandna wkoll evidenzi ta' pereżempju hawnhekk għandna xi tip ta' arma li seta' tintużat fil-każ, jew inkella oġġetti oħrajn qtar tad-demm, ċwiefet jew oġġetti. Għandna forsi bullets. Ara li jagħmlu dawn ix-xjentisti huma li jimmarkawhom dawn l-oġġetti, jieħdulhom ritratti ħalli l quddiem fil-qorti jew fl-istudju tagħhom ikunu jistgħu jidentifikawhom. Imbagħad jużawhom il-quddiem ħalli il-każ jissolva iktar malajr. L-evidenzi jippruvaw ma jmissuhomx b'mod speċjali fil-bidu. Infatti ma tantx jiddaħlu ħafna nies ħalli kemm jista' jkun l-evidenzi ma jitħawdux u l-istampa tkun iktar ċara forsi ta' x'ġara. Imma meta mbagħad dawn jittieħdu huwa importanti kif hawn din il-persuna hawnhekk illi tuża ingwanti, tuża anke wkoll tweezers, pinzetta, ħalli inti ma jkunx hemm evidenza li hija tant importanti li tibda tħawwadha ftit din l-evidenza li għandek u li hija dawn isfel, li hija l-evidenza tal-fingerprints. Infatti li se nkunu qegħdin nagħmlu issa hija illi ħannaraw ftit dawn il-fingerprints fil-ġisem tagħna
Fil-verità x'inhuma? X'jagħmlu dawn? Għaliex huma evidenza tant tajba fejn jidħol anke wkoll l-istudju ta' investigazzjoni. Ħanraw daqsxejn flimkien. Forsi aħna hekk jinteressawna daqsxejn daw il-prints li jekk tħares ftit lejn is-swaba ta' jdejk tinnota fix-xejp tagħhom. Interessanti hija għaliex fil-verità x-xjenza marbuta ma' fingerprints hija kemm xejn interessanti. Għaliex? Għaliex kull fingerprint li għandna hija unika. Mela jiena ma nistax ngħid tara il-fingerprint tiegħi tixbaħ lil ta' ħija, jew tixbaħ lil ta' ommi jew lil ta' missieri. Jew inkella għal min forsi ġieli iltaqa' magħhom jew jaf, il-fingerprint ta' ħija tixbaħ tiegħi li jiena twin miegħu. Infatti, anke persuni li huma identical twins, dawn m'għandhomx l-istess fingerprint. Għaliex? Għaliex li se nkunu qegħdin naraw hija il-mod kif jiżviluppa l-ġisem tal-bniedem anke fil-ġuf tal-om huwa kemm xejn differenti. Minħabba f'hekk, jekk kulħadd għandu l-fingerprints tiegħu huma differenti, allura din hija għajnuna kbira meta jiena jkolli xi tip ta' crime scene u fih hemm xi fingerprints bħalma rajna fil-każ tagħna. Infatti, il-fingerprints jiżviluppaw fil-ġisem tagħna meta t-tarbija tkun għadha tiżviluppa fil-ġuf tal-om, jiġifieri qabel li twieled. U allura il-fingerprint hija magħmula mill-ġilda, mill-layers ta' ġilda li jkunu mawġin forsi f'pattern partikolari li dan ikun sar qabel it-twelid tagħna. Dawn it-tip ta' patterns ix-xjentisti jistudjawhom ħafna u infatti jiġbru l-patterns taħt 3 tipi. U għara nixtieqkom li waqt li qegħdin nippruvaw nispjegawhom li forsi wieħed joqgħod jistudja ftit jagħmel naqa' dawl tajjeb il-fingerprints tiegħu x'patterns għandhom. Ix-xjentisti jiġbru l-fingerprints fi 3 tipi differenti. Hemm dawk li jissejħu loops li prattikament huma hekk il-swaba tal-ġisem ikollok ishom ċirku li jkun forma ta' loop, jibda ġej minn post, idur u jispiċċa post ieħor. Bħal m'għandi hawnhekk. Ikolli pattern li jibda qisu mit-tarf tas-seba', tinħoloq loop u terġa' tiġi lura. Mela għandek l-ewwel pattern li huma loops. Imbagħad għandi dak il-pattern li ssejjaħ whirls, illi daw prattikament qishom ċrieku wieħed ġo ieħor. Mela loop għandi l-linja ġejja qed titgħawweġ u terġa' tmur lura. Whirl huma ċriki, ċirku wieħed ġo ieħor. Imbagħad għandi dawk li jgħidulhom arches. L-arches prattikament huma isek għandek arkati, jiġifieri l-linja tibda min-naħa tas-seba', titgħawweġ ftit u ddur in-naħa l-oħra. Is-swaba tagħna tiegħi magħkom ukoll tagħna kollha huma taħlita ta' daw it-tlieta flimkien. Jien jista' jkun ikolli 4 tiswaba li l-fingerprint tagħhom hija loop. Filwaqt li s-sitta l-oħra ikunu arches. Jew ikolli wieħed arches, 3 li jkunu whirls, 6 li jkunu loops. Jew ġieli anke wkoll ikunu taħlita ta' 2. Jiġifieri hawn ftit x'kombinazzjonijiet jista' wieħed ikollu. B'hekk wieħed jista' jqgħod jara ftit x'inhuma pereżempju s-seba' l-oħxon, x'tip ta' dissin għandu, x'tip ta' pattern għandu, u anke wkoll oħrajn. F'każi verament rari, ma verament huma rari, jista' jkun hemm persuni li dawn ma jkollhomx fingerprint. Jiġifieri s-seba' jkun lix kompletament. Dik hija xi ħaġa li hija rari ħafna. Għaliex? Għax hija fin-natura tagħna tal-bnedmin li aħna jkollna fingerprints. Infatti ir-raġuni warajhom aħna l-bnedmin għandna l-fingerprints hija għaliex dawn jgħinu ħafna iktar għall-grip. Li kieku aħna f'idejna m'għandniex dawn il-patterns fil-pala ta' jdejna fis-swaba tagħna, kieku meta naqbdu oġġetti bħal mija din ir-remote tiżluq ħafna aktar malajr. Allura huma combination ta' dawn il-patterns, kulħadd għandu minnhom,
l-iskop tagħhom huma li jgħin biex l-oġġetti bekk minn idejna ma jiżolqux. Hija xi ħaġa wkoll interessanti din, illi meta aħna nikbru, jiġifier minn li twildu, sa issa li intom għandkom 12, 13, 11 sena, għal meta tkunu forsi tampari, jew inkella ħafna iktar kbar u tkunu anzjani, il-ġisem tagħna jgħaddi minn tibdil kbir, iċ-ċelloli jinbidlu, aħna nitwalu forsi wkoll nitkemxu, nixxini jew nirqaqu. Imma waħda mill-affarijiet li ma tinbidilx hija il-pattern fil-fingerprint tagħna. Jiġifieri jekk jiena issa fil-form 2 nagħmel il-fingerprints, nagħmel il-patterns fuq karta u jgħaddu ammont ta' snin u nerġa' nagħmel dawk l-istess patterns, wieħed ikun jista' anke wkoll jinduna li huma l-istess. Infatti, daw il-fingerprints saru tant importanti li ġili qegħdin jintużaw biex wieħed jagħmel unlock il-mobile tiegħu jew il-laptop tiegħu. Li tant hija xi ħaġa unika illi l-mobile tagħtih daqsxejn ammont sewek ta' dimensions u postijiet differenti tas-seba' tiegħek, jaqra dak il-fingerprint jinduna li hija tiegħek għax hija unika bħala fingerprint u allura wieħed ikun jista' janlockja il-mobile tiegħu. Forsi xi wieħed li jista' jagħmel biex jistudjahom sewwa u anke wkoll jgħid jgħid isma' x'patterns għandhom il-fingerprints tiegħi. Ħa nissuġġerilkom esperiment żgħir. Wieħed jista' jagħmlu faċli dan l-esperiment jekk għandu xi tip ta' inkpad. Inkpad hija tkun isa biċċa tray ikollok sponża fuqha jkun hemm il-linka ħafna drabi tintuża timbri. Kieku qegħdin l-iskola din hija biċċa xogħol li nagħmluha li wieħed forsi jimmarka subaħ bil-linka u għandna karta fejn wieħed jimmarka anke wkoll is-swaba tiegħu. Imma aħna qegħdin id-dar nistgħu nagħmlu xi ħaġa b'mod iktar faċli u wieħed jista' jagħmel hekk. Aqbad biċċa karta u lapes u ħażżeż daqsxejn il-lapes hekk fuq dik il-karta. Imbagħad qgħod b'subajk imsaħ dak il-lapes u x'jiġri. Subajk jibda jsir iktar iswied, veru, jibda jintela b'dan il-frak tal-lapes tiegħek. Imbagħad aqbad biċċa tape trasparenti u għamilha ma' subajk. Mela inti għandek subajk li huwa mċappas b'dan il-graphite tal-lapes, jiġi gris, imbagħad ser tagħmel it-tape ma' subajk, aqilgħu dak it-tape u waħlu ma' biċċa karta. U li se jiġri huwa li inti se toqgħod tara u wieħed jista' juża anke wkoll il-lenti biex jara daw il-loops, swirls, arches li forsi għandna fis-swaba tagħna. U allura tibda tgħid isma' dan is-seba' fih loop, dan is-seba' fih loop ukoll, dan arch, dan whirl, jew m'għandi l-ebda minn wieħed minnhom pereżempju, allura wieħed jista' jqgħod jistudjahom b'dan il-mod. Hekk mela llum fis-suġġett li għamilna flimkien, prattikament tajna ħarsa lejn background ta' x'inhu forensic science. Tajna anke wkoll background ta' kemm għandu fields differenti skont il-każ li jinħolqu. Rajna wkoll li bħala suġġett huwa vast ħafna, tant li ma jqax taħt tip ta' science waħda imma tipi differenti ta' sciences u anke wkoll hemm bżonn għandna ta' ċertu suġġetti oħrajn. Imbagħad rajna l-importanza ta' collecting evidences għax dawn sejrin jgħinuna biex insolvu l-każi tagħna u l-aħħar ħaġa li semmejna li evidenza li hija importanti huma l-fingerprints tagħna. U allura wieħed jista' jistudja l-fingerprints ta' persuna oħra u forsi din hija biċċa xogħol hekk se nagħmluha kulħadd jaqgħod jagħmel għad-dar tiegħu, forsi jagħmel il-fingerprints tiegħu jew ta' xi ħadd mill-ġenituri jew inkella ħutu u għodu qabluhom ma' xulxin u taraw id-differenzi li hemm. Hekk sakemm nerġgħu niltaqgħu għas-suġġett li jmiss ħankomplu nibnu iktar fuq forensic science. Wieħed jista' jkompli jqgħod ifittex ftit hemm videos interessanti, hemm websites interessanti marbutin ma' forensic science jew anke ma' fingerprints. U sakemm nerġgħu niltaqgħu, wieħed tajjeb hekk illi jkompli jiffamiljarizza ruħu ma' dan it-tip ta' suġġett. Aħna jekk il-bambiniet b'mod normali bħala science se nkunu qegħdin nagħmlu daw it-tip ta' lezzjonijiet, jiġifieri nagħmlu lezzjoni li hija recorded,
Imma f'dawk l-slots li għandna fit-timetable, aħna ser nkunu available għalikom f'każ li intom ikolkom xi mistoqsija jew inkella tkunu tixtiequ li taqsmu magħna xi problema. Sakemm nerġgħu niltaqgħu, take care, ħudu ħsieb, sellulna anke wkoll għal tad-dar u l-paċi magħkom.